Il-Valletta Baroque Festival huwa ċelebrazzjoni tal-mużika barokka li Malta kienaw ħafna fi żmien il-Kavalleri u isna nsejnija. 36 kunċert f'20 ġurnata li kollha jiċċelebraw il-mużika barokka. Il-Valletta Baroque Festival, organizzat minn Festivals Malta, jirritorna fl-11 ta' Jannar għal 11 l-edizzjoni tiegħu. Il-Valletta Baroque Festival ġie fi ħdan Festivals Malta is-sena l-oħra f'Settembru. U fil-fatt bejn naħdmu fuqu biex nagħmlu festival kif jafuh is-soltu imma mħabba l-pandemija ma stajniex nagħmluh. Però sibna mezz kif nagħmlu an abridged festival u kellna xi 8 kunċerti li xorta kellna tendenza lihom. Ilna 11 sena li nagħmluh tal-festival u sar ċelebrazzjoni internazzjonali tal-mużika Spanjola, Pollakka, Ingliża, Franċiża u anke Maltija. Ħadd deċiżjoni bħala direttur artistiku li nagħmel il-kunċert kbir ngħidulu dejjem ikun xi oratorju jew xi quddiesa nagħmlu bil-Kor Malta u bil-Valletta Baroque Ensemble tagħna u solisti kemm jista' jkun Maltin. Il-Festival Baroque dejjem kien ħolma għalija li kelli l-opportunità fil-2012 li natwa. Kważi mal-ewwel, peress il-formola kienet tajba, kienet suċċess. U għinna għaddejjin fuq dan is-suċċess issa kważi 12 sena. Jiena inħobb niddiżinja xi ħaġa li jkun hemm xi ħaġa għal kulħadd. Jiġifieri anke rock hemm, bar rock, jiġifieri you drop the bar, you have the rock. Imma se jkun hemm baroque pieces played in the rock as a rock with a rock band. Se jkollna pereżempju 4 sassofoni qed idoqqu l-baħ il-Goldberg Variations, Goldberg Nights. Se jkollna pereżempju wkoll biċċiet orkestrali kontemporanji li huma kommissjonati minni bħala direttur artistiku written in the baroque manner. Għal kompożituri Maltin, pereżempju Ruben Zara, Ruben Paċ, Juka Gravina u dis-sena se jkollna il-Veronique Vella. Jiġifieri hemm ħafna affarijiet 37 kunċert. Hija xi ħaġa sabiħa, ċelebrazzjoni tal-mużika, mhux biss tal-mużika barokka. Għal din is-sena qegħdin inħarsu l quddiem biex ikollna festival sħiħ b'37 kunċert fil-fatt ġo20 posti differenti u allura Festivals Malta huwa għalina huwa onur kbir illi jkollna dan il-festival f'taħt ir-responsabilità tagħna għax qegħdin inħarsu lejn udjenzi iktar wiesa' u udjenzi internazzjonali wkoll.